fl-2019 Malta kienet immexxija mill-Ingliżi u Nazju Falzon bħal Papa ħadem għal ekumeniżmu fost l-Ingliżi. Nazju tant tkellem mal-Ingliżi illi wasal ukoll illi kien hemm diversi illi konvertew għal Kristjaneżmu. Il-kleriku Nazju Falzon twilet fl-istess data illi miet, eżattament fl-ewwel ta' Lulju. U twilet fl-1813, waqt illi fl-1865 ingħaqad ma' Alla fl-eternità. Nazju Falzon twilet il-Belt Valletta f'numru 49 Triq id-Dejqa. Hemmhekk huwa qatta ħafna mill-ħajja tiegħu jistudja, jitgħallem, jitlob u jgħix ħajja normali ta' bniedem kleriku viċin Alla. Missieru kien Dottor Francesco Giuseppe Falzon, bniedem rispettat ħafna illi kien jaħdem bħala mħallef tal-qorti fil-Belt. Ommu kienet Maria Teresa de Bono, mara illi rabbiet 4 tfal lil Calcedonio u Francesco illi saru saċerdoti, lil Nazju illi baqar kleriku u lil Antonio illi żewweġ lil Teresa Buġeja Karwana. Fit-2 ta' Lulju 1813, l-għada ta' twelid ta' Nazju, il-ġenituri tiegħu ħaduh fil-Knisja Parrokjali ta' Santa Marija ta' Portu Salvu, magħrufa bħala il-Knisja ta' San Dominku fil-Belt. U hemmhekk huwa tgħammet mill-kappillan Patri Vincenzo Portelli, Dominikan. U ġie mogħti l-ismijiet Roccus, Angelus, Sebastianus, Vincentius, Ignatius u Rosarius. Ommu, Maria Teresa, ħasbet minn kmieni biex tara li ulieda imħarġin fit-tagħlim nisrani. Għalhekk sa minn ċkunitu, ommu rawmet lill-ulieda fl-imħabba lejn ir-reliġjon. U meta bdew jitfarfru, bdiet tibagħthom fil-Knisja ta' Santa Barbara, fejn dak iż-żmien kien isir it-tagħlim tal-katekiżmu. Minn dawk iż-żminijiet bdiet tidher fih l-ewwel imħabba lejn il-Madonna u lejn l-Ewkaristija. Fil-fatt, sa minn meta kien għadu daqsxejn ta' tfajjel, kienu jgħidulu il-qaddis iż-żgħir, għax beda juri xeħta l-ħajja tajba, għaqal u qalb ħanina. Nazju dejjem irrispetta lill-ġenituri tiegħu u lil dawk li kienu fuqu. Ħuh, Dun Francesco Falzon, jixed illi Nazju ma kienx jorqod qabel ma kien jgħid 15-il posta rużarju kuljum. Għalkemm ommu billi kienet taraħ ċkejken kienet tgħidlu jgħid 5 biss. Hekk kif tgħallem jaqra, Nazju beda jgħid l-Uffiċċju Divin tal-Madonna. Fit-3 ta' Awwissu 1822, fl-età ta' 9 snin, Nazju irċieva s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof minn idejn l-Isqof Publiu Sant, fil-waqt li il-parrinu kien il-Markis Giuseppe Delicata. Ta' 15-il sena u kien lesta l-istudji tiegħu u sar kleriku, iżda ma kompliex l-istudji biex isir saċerdot. Dana għamlu għax kien bniedem umli u mhux għax kellu xi diffikultajiet fl-istudji għax ftit inqas minn sentej wara u kiseb il-lawrja fid-dritt kanoniku u ċivili mill-Università ta' Malta. Dwar il-familja ta' Ignazio Falzon u fuq Ignazio Falzon stess, ili nisma' fuqu mindu kont tifel żgħir. Għal-raġuni li l-familja Tommi li kienu wkoll jisimhom De Bono, kienu ħbieb ħafna tal-familja tiegħu. Id-dar fejn kien jgħix Ignazio Falzon nafa tajjeb. Għaliex hemmhekk kienu jqogħdu t-tzijiet ta' ommi,
għal ħafna snin u għal xi sentejn qabel il-gwerra konna nqogħdu aħna wkoll. Il-kamra fej kien jolqotu u fej miet naf li ma kienet u ħdeha kien hemm kamra li dejjem intużat bħala kappella. U anke fi żmieni meta nqogħdu hemmhekk konna nużawha bħala kappella. Fiha kien hemm altar, dak altar movibbili fil-fatt għadha għandna. Barra minn dik id-dar kellhom dar ukoll birkirkara. Id-dar birkirkara minn barra nafa, però minn ġewwa ma nafix. Issa ix li dejjem isemmu id-dar minn dukon żgħir illi il-familja tal-ommi u anke missieri stess kienu devoti ferm għal Ignazio Falzon. Tantu hekk li kien hemm il-kwadru li kien qiegħed għandna. Mbagħad oħti tagħtu lill-Monsiur Kallejja biex jistgħu jintużaw għal tal-iskopijiet. U aħna wkoll fid-dar tiegħi għandna l-istess, mhux ritratt, voldiri taż-żejt, kwadru taż-żejt, illi Ignazio Falzon qed jippretka lil ħafna baħrin u soldati Ingliżi. Żmien li fieħex il-Beat Ignazio Falzon kien żmien ta' bidla. U il-bniedem iridu nqegħduh dak il-kontest preċiż li fieħex. Dan iż-żmien ta' bidla kien kemm il-lat politiku u l-konsegwenzi tiegħu. Għandna l-ewwel żminijiet tal-ħakma Ingliża, żminijiet diffiċli ta' diversi aspetti. Anki l-poplu tagħna ma kien għadu ma aċċettax il-dawk li ħadu protezzjoni u mbagħad isiru dominaturi propju ta' gżejjer tagħna. Barra dan kien hemm fatti oħrajn li tantafsu fuq il-poplu tagħna, il-mart u twilet fil-pesta, sa żmienu il-kolera messet 4 darbiet oħra lil Malta. Barra il-mart il-faqar kbir li ġab miegħu. Faqar kien ilu ġej ukoll. Żmien l-imblokk niftakru kemm batew il-bdiewa tagħna milli ċuħ ma ħadu kważi xejn. Ma kellhom xaqqal biex ħallsu l-qbiela u dawn jidhru minn diversi fondi ta' arkivju u riċerka Turina kemm propju kienu batuti. Barra minn hekk kien żmien ukoll tal-gwerra tal-Krimea, illi Malta l-ewwel darba rat eluf ta' soldati. U dan il-bniedem nista' ngħid illi nqiegħdu l-ewwel nett. Il-bniedem illi fehem kif kienet mimlija Malta b'dawk is-soldati u dawk il-baħrin, l-ewwel nett fehem ħtieġa tal-lingwa Ingliża. Interessanti suġġerija anke lill-kleru li l-lingwa tal-futur li bija rridu nagħmlu aħna l-apostolat. Imbagħad u nnifsu minkejja li ma kien saċerdot intefa' għat-tagħlim tal-katekizmu. U hawnhekk għandu punt interessanti li nistgħu ngħidu anke li huwa pionier li daħħal lajċi miegħu fit-tagħlim tal-katekizmu. Ħaġa oħra li nennutaw fil-Beatu kien il-fatt li indipendentement mill-twemmin tagħhom daw is-soldati għaraf huwa jersa b'mod uman lejhom. Kitbilhom ittri. Għenhom fil-ħtiġijiet tagħhom f'mument disprat serin għal-gwerra daw ma jafux xejn jirritornaw jew le. U interessanti kif dak kien jafdawh b'affarijiet prezzjużi biex jekk ma jirritornaw dan jibgħatu mill-familja lura. U dan kien indipendentement jekk kien dawn mhumiex kattoliċi jew le. Dika wara li għammidhom u nafu li għammet iktar minn 600 mhux hu ressaqhom għal-Magħmudija ġeneralment fi Knisja tal-Ġeżwiti, oħrajn il-Vittoria
u oħrajn San Lorenzo il-Birgu. Mod partikolar San Lorenzo il-Birgu kien jagħmel il-lut li kien jikkonvertu. Imma kienu kol juħsibhom wara l-konverżjoni tagħhom dawn, kemm bit-tagħlim, kemm billi jagħti pariri anke l-familji tagħhom, u kienu ħut minnhom daw kienu anki bil-familja. U ħaġa li tqajt magħha fl-arkivju, propju f'dawn il-ġranet, meta qed interessa ruħi f'riċerka iktar, illi it-terz ordini Franġiskan mimli bl-Irlandiżi fl-istess perjodu. Irlandiżi, Ingliżi u Portugiżi. Nassumijin, li daw kienu propju minn dawn is-soldati u dawn il-Baħrin illi Malta kienet mimlija bihom. Ressaqomu bħalma kienet il-familja kollha tiegħu fit-terz ordni Franġiskan, jew daw ġew mir-rajhom. Jiena iltqajt ma' Nazzju Falzon l-ewwel nett għax kont noqgħod f'appartamenti ħdej il-Knisja ta' Ġesu. Però mbagħad bdejt inħossu bdejja meta sirt Assis. Kont il-Vittoria, kont naħdem fl-uffiċċju ta' żwiġijiet u mbagħad fost l-immigranti u r-refuġjati, però iktar importanti l-Catholic Inquiry Center. Għalhekk il-Nazzju Falzon minn dan li qed tgħid bdejt inħossu ħafna. Insemmejt li żjed l-attenzjoni tal-mamudijiet tal-nisa servizzi. Jien qiegħed fil-Knisja tal-Ġeżwiti u fil-Knisja tal-Ġeżwiti kull fejn iddur tibda tiskopri l-Nazzju Falzon. L-ewwel nett hemm lapida fl-art illi ta' wieħed illi ġie mrobbi minn Nazzju Falzon kien tifel żgħir Callens. Nazzju Falzon ħaħsibu. Meta dat tifel kien juri li jixtieq isir saċerdot u beda jħossu ħażin. U ċertu ħass ħażinijiet li mhux permessi li ssir Assis kien jgħidu int ejja ħajt ir-Rożarju hawnhekk u għad issir Assis. Dat tifel kiber, dal-ħass ħażinijiet baqgħu jagħtuh u stess ħadu għand l-isqof u l-isqof ipperswadih biex l-isqof ipperswadih biex jippermettilu jsir Assis. U dan sar saċerdot bidejjejn il-Nazzju Falzon u wara li miet Nazzju Falzon hemm il-lapida tiegħu. Għalhekk l-ewwel ħaġa li għadta dik minn jien meta rajtha fil-Knisja. U bdejt nitgħallem u nħossu iżjed il-Nazzju Falzon meta fis-sagristija tara d-digriti ta' meta beda l-proċessi tiegħu. Meta bdejna niftħu l-kxaxen sibt kaxxa tal-kartun is-siġillata bl-aħmar u fiha kien hemm il-buqar, il-baċir u l-vażetti taż-żejt li kienu jagħmlu fil-Knisja. Iżjed tard fl-istess Knisja sibt ċertu karti illi wasluni biex nara il-mamudijiet ta' Nazzju Falzon. Ħoħ kien rettur tal-Knisja. Kien jismu Dun Kalċidon, rettur qabli u allura xtaqt inkun naf iżjed fuq. Ħoħ kien jħossib jagħmel daw it-nies li kienu jkunu preparati minn Nazzju Falzon. Hawnhekk hawn reġistrati fil-ktieb il-mamudijiet tan-nies ippreparati minn Nazzju Falzon. Però Nazzju Falzon mhux biss ipprepara n-nies għall-mamudija waħdu. Difatti kellu miegħu set ta' nies illi kienu sekulari, importanti ngħid sekulari f'dak iż-żmien għaliex kollox kien fidejn il-qassisin. Imma il-fatt li kellu s-sekulari miegħu ġa beda jiftaħ l-azzjoni kattolika biex ngħid hekk li kienet bdiet tikber dak iż-żmien. U xi wħud minn dawn is-sekulari kienu jagħnuh il-Nazzju Falzon anki biex iġib kodba minn barra xi affarijiet ta' devozzjoni bħal
id-domna tal-Madonna Mirakuluża u xi affarijiet oħra ċelabtiet illi kien jagħtihom lis-soldati qabel ma jsifru jmorru għall-gwerra. U waqqaf apposta l-jom kongregazzjoni fil-Knisja, hawnhekk wieħed minn dawk iż-żgħar illi kien rabbaw għaw it-tra tiegħu li ġabuha fil-bidu tal-proċess ta' ċertu Father Corbett. Dan wkoll kien tifel ta' 11-il sena, kien ħabib ħafna ta' Callens, imrobbi ma' Nacho Falzon. Nacho Falzon ħassib jikkonserva l-vokazzjoni tiegħu, kien bnedem kun jomu stess jurik li huwa Ingliż. Wara sar kaptan militari. U tant kien jafu l-Nacho Falzon illi irrakont għal li hu jaf li waqaf kongregazzjoni apposta għal baħrin u soldati. Dawna kienu jinġamaw kull filgħaxija jitolbu. Sadattant kienu jarawh sakemm kienu jinġamaw kien idur mal-Knisja u jitlob. U wara kienu jqogħdu jisimgħu l-kelma tiegħu, jippreparahom u jagħtihom ċertu talks lis-soldati u peress li kienu se jmorru għall-gwerra kienu jġibilhom anke konfessur biex iqerru u tant kienu jafdaqh. Dana kien bnedem intellettwali, kien avukat, jaf bl-Ingliż, ħaġa rarissima dak iż-żmien. Il-familja tiegħu familja aċċettata ħafna, missieru avukatu sar imħallef, ommu bint ta' mħallef. U allura bdew jafdawh. U tant bdew jafdawh li bdew ħallulu anke l-affarijiet prezzjużi. Wieħed ikollu ġiżerana, jew ikollu ċorkett, jew ikollu xi ħaġa għażiża kienu jħallu ilu fideh biex fil-każ jekk imutu jibgħatilhom għand ommu jew għand il-mara jew għand. U tant dal-ispirtu ta' karità, l-ispirtu ta' fiduċja kiber illi anki protestanti bdew jarsqu u mbagħad bdiet il-preparazzjoni għall-Magħmudija. Kif għadt ftit il-bidu, in-numru ta' dak li tagħmlu huwa 650. Mhux għalkemm tajt titgħammet dak iż-żmien. Dak iż-żmien kienet l-Ingliżi għadhom ġejjin, anzi kważi ppruvaw jinfluwenzaw il-Malta minn ħatahom. Allura kien hemm il-preparazzjoni, wara l-preparazzjoni kien hemm biex titgħammet jew tiġi mill-qoħ fil-Knisja, dawn huma jgħidu la professjoni tal-fidi biex tiġi mill-qoħ fil-Knisja tipprofessa li issa temmen u li biss temmen falla imma fil-missier l-Eben u l-Ispiritu Santu u temmen f'dak li tgħallem il-Knisja. U allura tkun mill-qoħ mill-Knisja. Dawna il-professjonijiet tal-fidi normalment kienu jintrefaw u mbagħad jingħataw ċertu permessi, kienu jagħtu permessi l-ħoħ li jew dak li jkun jitgħammet jew jiġi aċċettat. Tajjeb ngħid li għalkemm tagħmlu xi 650 u pratikament 600 minnhom tagħmlu fil-Knisja tal-Ġeżwiti, kien hemm xi ftit li jew tagħmlu fil-Knisja ta' Santa Barbara Stradariali fejn fil-bidu kien hemm l-Istitut tal-Bon Pastur tar-Rajt Tajjeb. Xi ftit tagħmlu fil-Knisja tal-Vittorja, però oħrajn tagħmlu fil-Birgu. Innutajt dawk li tagħmlu fil-Birgu kienu dawk li qatt ma kienu insara jiġifieri kienu lut, jew xi ħadd xi wieħed li kien Musulman. Naħseb li raġuni li twildu li tagħmlu l-Birgu il-Knisja ta' San Lawrenz għax hemmhekk ikun hemm il-vapuri, forsi anke l-fama tiegħu ġriet hemmhekk ukoll u kienu jitgħamlu hemmhekk.
ħafna drabi kienu jitgħamlu minn ħoħ, però alla volja kienu jitgħamlu fil-bilgu. Il-kongregazzjoni li semmija ħafna Father Corbett kienet fil-Knisja tal-Ġeżwiti u allura dal-bniedem hemmhekk. Xtaqt ngħid li mhux biss kienu jitgħamlu n-nies, però kien isewwihom. Li naturalment is-soldati huma soldati, il-Baħrin huma Baħrin, jibdew jinnamraw mal-Maltin u kien jipprova jara li dak kull żwieġ li jsir fil-Knisja. Ħalli l-omoġenità ta' Malta, il-kultura tagħna kemm jista' jkun ma tkunx biex ngħid hekk offiża. U nieħu gost ngħid li ħafna drabi meta jitgħamlu tinnota isfel illi it-tali iżżewweġ mat-talija li hija Maltija. Jew anki jekk stess kien barrani u se joqgħod Malta, tinduna li għandu l-mara u t-tfal se joqgħod Malta, anki l-mara u t-tfal tagħmlu. Nazio Falzon kellu konnessjoni kbira ma' Birkirkar. Huma fis-sajf kellhom dar li kienet numru 284 Triq San Ġiljan. U Nazio kien imur jgħallim id-dottrina l-tfal, il-katekizmu l-tfal fil-Bażilika ta' Sant'Aljena. Ġo dik id-dar ukoll jgħidu illi wara li miet ħalla xi somma ta' flus lil waħda seftura. Il-sotu kienet għal-paga u dak ma kienx ta' li miet u ħallila il-paga b'eżempju ta' ġimgħa li jew ta' kemm kien. Ma dik hija il-konnessjoni direttament. Issa hawnhekk ġo Birkirkara aħna naħdmu minn 1984. Naħdmu minn 1984. Semmejna il-ġnien għalih sewa, ġnien Beatu Nazio Falzon.